Nar il-ġimgħa li ġej fil-jum meta il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jmissu mal-Mediterran se jiltaqgħu f'Malta għal summits tal-Med9, l-Istazzjon 1 se jxandar programm speċjali. Matul dan il-programm minn filgħodu sa filgħaxija se jkun hemm bosta servizzi interessanti relatati ma' dan is-summit, intervisti u anke kollegamenti diretti mill-postijiet minn fejn se jkunu qed jiltaqgħu il-mexxejja. Ix-xandira tal-programm tibda għal ħabta 9:15 ta' filgħodu sa s-sija u nofs ta' wara nofsinhar. F'din l-ewwel parti tal-programm se naraw il-wasliet tal-mexxejja f'pajjiżna fi Pjazza Kastilja fil-Belt, hekk kif dawn se jintlaqgħu mill-Prim Ministru Malti Robert Abela wara l-attenzjoni iddur fuq ġewwa tal-Berġu ta' Kastilja fejn hawnhekk se jsiru it-taħdidiet importanti. Il-programm ikompli mill-5 ta' nofsinhar sa ftit qabel il-bulettin tal-aħbarijiet prinċipali ta' Wan. F'din it-tieni parti, l-attenzjoni iddur imbagħad fuq l-imdina fejn il-mexxejja indirizzaw lill-midja b'dak diskuss din il-laqgħa għolja f'pajjiżna. Għal dan is-summit f'pajjiżna se jkun hawn il-mexxejja ta' Franza, l-Italja, Spanja, il-Portugal, il-Greċja, Ċipru, is-Slovenja u l-Kroazja, flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Il-programm se jkun ippreżentat mill-ġurnalist Samuel Lucas u għandu produzzjoni tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan.